L-impjant tat-tarma kull konkrit mhux postu fl-imqabba. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi bis-Sindku Laburista Dominic Grech jikkritika din l-applikazzjoni. U insista li minkejja li dan il-proġett ma jformax parti mill-konfini tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u insista li ħassew il-bżonn li bħala kunsill jagħmlu minn kollox sabiex jassiguraw li dan l-impjant ma jimmaterjalizzax. Grech saħaq illi ċ-ċittadini ma jridux li dan isir biswithom filwaqt li insista li konvint illi la darba din il-proposta l-approvazzjoni tkun aċċettata tkun ta' detriment kbir għal familji. U għasqar illi il-Kunsill Lokali qed jieħu din il-pożizzjoni b'responsabilta kif insista illi l-impjant se jkun ta' impatt serju għas-saħħa. Matul din il-konferenza li preżenti għalija kien hemm il-Minority Leader fisem il-Partit Nazzjonalista Julian Borg akkumpanjat mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Gillian Farrugia Paċ, intqal illi ċ-ċittadini jinsabu ferm inkwetati kemm dawk tas-Siġġiewi kif ukoll tal-madwar fosthom il-Qrendi u l-Imqabba. Għallaqstant qed jappellaw lill-awtoritajiet sabiex jagħtu widen lir-residenti. Net News tkellem mal-Minority Leader Julian Borg fejn insista li l-leħen taċ-ċittadin għandu jinstema'. Dan wara illi l-ewwel reazzjoni tal-era kienet illi tapprova dan il-proġett sabiex sussekwentament l-applikazzjoni ġiet irtirata għall-evalwazzjoni. Hemm dokumenti fil-applikazzjoni li jitkellmu li ser ikun hemm irwejjaħ, ser ikun hemm partiċelli wkoll li jagħmlu ħsara lin-nies, lir-residenti, imma l-era xi raġuni waqt l-applikazzjoni ħarġet l-approvazzjoni tagħha. Aħna sħaqna li dan għandu jerġa' jmur lura għand id-direttorat tal-ambjent biex ikun jista' jevalwah, fil-fatt hekk għamlu l-awtorità u hemmhekk aħna konna wkoll ġejna stmati tajjeb f'dan ir-rigward. U insista wkoll illi fl-applikazzjoni jissemma sansitra l-preżenza ta' partiċelli li jafu jagħmlu ħsara lil bniedem. Wallaqsant insista dwar il-bżonn illi mhux biss nagħtu każ l-ambjent ta' madwarna iżda wkoll saħħet iċ-ċittadin. Fl-aħħar mill-aħħar aħna importanti minn Malta kollha aħna hawnhekk hija villaġġ sħiħ il-pajjiżna u allura post jaffettwa lil ieħor. Hawnhekk l-era u għalhekk jiena nibqa' sorpriż ħarġu dokument għal konsultazzjoni li huwa the Air Quality Plan for the Maltese Islands, dak li qed jiġri fil-pajjiż tagħna. Dan il-pjan jitkellem fuq partiċella partikolari pereżempju il-PM10 li tagħmel ħsara ħafna lin-nies għax tista' tidħol mill-lim nifsejn tan-nies u tagħmel ħsarat ulterjuri. Hawnhekk f'dal proġett stess tat-tarmac plant hemm niżżel fil-project description li dil partiċella teżisti imma l-era xorta ta' no objection tagħha mela ser nimxu mal-pjanijiet u viżjoni fit-tul li rridu għall-pajjiż tagħna jew kellha ser naraw każ b'każ u nagħtu l-permess jekk kif lilna. Intant fil-waqt li impjant simili diġà f'operazzjoni qed ikun ta' sfida r-residenti tal-Iklin, San Ġwan, Naxxar, Garguru Swieqi, sissa il-Ministru tal-Ambjent Miriam Dalli u s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafaċivelli mhux qed jagħtu widen għall-appelli ta' diversi familji li jinsabu nkwetati ferm. Julian Borg min-naħa tiegħu insista li bħala kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista qed jagħtu l-appoġġ kollu lill-Kunsill Lokali u lir-residenti f'din il-kawża ambjentali sabiex l-iżvilupp imsemmi li ser iġib konsegwenzi negattivi lir-residenzi tal-lokalitajiet ta' madwar l-Imqabba ma jiġix approvat.